Il-Pulizija qed jinvestigaw numru ta' serqiet li seħħew tul l-aħħar ġimgħa minn residenzi differenti fl-Iklin. Dan wara li diversi residenti esprimew tħassib tagħhom fuq grupp ta' residenzi Kliniżi fuq il-medja soċjali. Jidher li l-parti l-aktar għal-qalb dawn il-ħallalin hija dik tal-vilel minħabba li l-biċċa l-kbira tas-serq qed isir propju f'dawn l-akwati. Tkellimna mas-sindku tal-Iklin Dorjen Xiberras fejn stqarmana kif wara l-diversi residenti esprimew l-biża' tagħhom minħabba nies suspettużi li qed ikunu jħufu fiż-żoni tal-Iklin, il-Kunsill Lokali qed jagħmel dak kollu li jista' sabiex ir-residenti jkunu jistgħu jgħixu aktar b'moħħhom mistrieħ. Aħna bħala Kunsill kellna dħalna mill-ewwel f'diskussjonijiet mal-Pulizija tad-Distrett ħajżidu l-patrols min-naħa tagħhom minn hawnhekk nirringrazzjahom tal-kooperazzjoni li qegħdin juruna. Qegħdin nesploraw kull possibilità li nistgħu biex min-naħa tagħna bħala Kunsill inżidu jew nagħmlu pressjoni fuq l-awtoritajiet biex jiżdied is-sigurtà fiż-żona u mhux ħaniddejqu nieħdu kull azzjoni li nistgħu sabiex dan iseħħ. Dorjen Xiberras kompla billi jagħmel appell lir-residenti tal-Iklin sabiex jekk jaraw xi attività suspettuża iċemplu mill-ewwel il-Pulizija tad-Distrett u jafżaw lil tal-madwar sabiex joqogħdu attenti biex fejn possibbli l-kriminalità ma sseħħx. Is-serq mir-residenzi kompla jiżdied din is-sena b'għatta lokalitajiet milquta aktar minn l-oħrajn fosthom Taslima u l-Gżira, Marsaxlok, ir-Rabat u ż-Żejtun fost l-oħrajn.